Iffirmat ftehim kollettiv dwar il-Vjolenza Abbażi tal-Ġeneru u l-Vjolenza Domestika. Dan il-ftehim li jkopri 5 snin jirrappreżenta investiment fis-settur soċjali u jirrikonoxxi l-ħidma speċjalizzata ta' dawn il-professjonisti li jaħdmu f'dan il-qasam sensittiv. Il-ftehim jinkludi fost oħrajn titjib fis-salari, arranġamenti tax-xogħol flessibbli u allowances ġodda l-ħaddiema. L-iffirmar tal-ftehim kien ippresedut mill-Prim Ministru Robert Abela, is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg u l-Kummissarju għall-Vjolenza Abbażi tal-Ġeneru u l-Vjolenza Domestika Samantha Paġkazan. F'din l-okkażjoni, Dr. Abela ltaqa' ma' diversi ħaddiema fejn sema b'mod dirett l-esperjenzi tagħhom u l-isfidi li jiltaqgħu magħhom kuljum fil-ġlieda kontra l-vjolenza domestika Abbażi tal-Ġeneru. Spjega li l-ftehim jirrifletti mhux biss l-impenn tal-Gvern għal kondizzjonijiet tax-xogħol aħjar, iżda wkoll l-istima li għandu lejn il-professjonisti li jaħdmu b'dedikazzjoni biex jipproteġu l-vittmi u jindrizzaw din il-pjaga soċjali. Irrimarka li meta tisma' dirett l-istejjer ta' sitwazzjonijiet li jiltaqgħu magħhom ta' kuljum, tista' taraf aktar kemm dan il-qasam jeħtieġ attenzjoni kontinwa u r-riżorsi kollha possibbli. Is-Segretarju Parlamentari Buttigieg qalet li dan il-ftehim kollettiv huwa prova oħra tal-importanza li l-Gvern qed jagħti lil din il-pjaga fis-soċjetà. Sostniet li dan il-ftehim saħħaħ l-impenn tal-ħaddiema fil-qadi ta' dmirijiethom sabiex titwettaq l-Istrateġija Nazzjonali kontra l-Vjolenza Domestika 2023-2028. Spjegat li dan il-ftehim qed jiġi firmat propju waqt li l-impjegati qed jagħmlu tħejjiet amministrattivi u loġistiċi għal kampanja ta' 16-il jum ta' attiviżmu kontra l-vjolenza domestika. Il-Kummissarju Paġkazan qalet li dan il-ftehim huwa riflessjoni dwar l-importanza tal-ħaddiema li ta' kuljum jaħdmu b'dedikazzjoni sabiex tkompli tiġi indirizzata il-vjolenza Abbażi tal-Ġeneru u l-vjolenza domestika.